Mhumiex 80 il-klassijiet tal-primarja li mill-ġimgħa d-dieħla se jibdew bla għalliema, iżda huma kważi d-doppju, 150 klassi. Dan ikkonfermatu l-MUT fi stqarrija jibsa maħruġa l-ħadd u li gidbet l-impressjoni li qed tipprova tagħti l-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Caruana. L-Unjon tal-Għalliema tgħid li kif saru l-affarijiet din is-sena u kif tqassmu l-għalliema kienet froġa kbira, l-agħar eżerċizzju f'dawn l-aħħar 10 snin. Dan apparti l-fatt li għalliema speċjalizzati mhux se jitħallew ikomplu jagħtu sostenn lill-istudenti fil-bżonn. L-MUT diġà ddikjarat tilwima industrijali mal-Ministeru u ħarġet direttivi għal dawn l-għalliema. Din hija kriżi li ilha xhur tintefa' taħt it-tapit, qalet l-MUT fl-istqarrija. U issa, il-Ministeru ta' Justin Caruana jinsab f'panic mode minħabba li hemm għexieren ta' klassijiet mingħajr għalliema lejlet li tiftaħ sena skolastika ġdida. L-MUT stqarred mod ċar li dan mhux aċċettabbli għaliex eluf ta' studenti se jiġu affettwati.